Il-Ministru Borġ jidher li se jinjora dak li qalet il-qorti sempliċement billi jisserva b'interpretazzjoni legali tat-tim legali tiegħu. Kienet din ir-reazzjoni ta' Noel Chantar li grazzi għal kawża li fetaħu sar magħruf li l-awtorità tal-ippjanar kisret il-liġi meta ħarġet permess li Borġ biex jibni swimming pool f'post fejn bħalissa wieħed isib għalqa. Il-proġett huwa propost li jsir bis-switi residenza tal-istess Ministru f'Wiet Liemu f'Santa Katarina. Chantar jiddikjara li jekk ikompli bil-pjani tiegħu kif ħabbar fuq Facebook, Borġ se jkun qed jinjora awtorità pubblika għat-tielet darba dwar l-istess suġġett. Il-Ministru Borġ fil-fatt injora dak li qal l-Uffiċċju tal-Ombudsman dwar il-permess ta' residenza tiegħu, injora li l-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni li aċċettat dak li qal l-Ombudsman dwar l-istess permess u issa se jkun qed jinjora lill-Qorti tal-Appell. Dan għaliex il-Qorti tal-Appell aċċettat it-talba ta' Noel Chantar biex tkun imħassra, revokata u annullata id-deċiżjoni tal-ħruġ tal-permess li Borġ. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti ddikjarat li l-awtorità tal-ippjanar applikat policies li ma japplikawx f'dan il-każ. Borġ jiġħad dan għalkemm fis-sentenza tal-qorti mibgħut tal-Net News jidher mod ieħor. Tantu hekk li Chantar jiddikjara li t-tim legali tal-Ministru sempliċement qed jagħmel interpretazzjoni differenti tad-deċiżjoni. Il-qorti qiegħda tgħid illi qiegħda tirrevoka id-deċiżjoni tat-Tribunal. Chantar jinnota li l-Ministru Borġ ma jistax jiddikjara li l-qorti rrevokatlu biss l-appell u mhux il-permess oriġinali. Dan għaliex hemm biss permess wieħed li ħareġ f'Novembru li għadda u li dwaru sar l-appell propju għaliex ħareġ b'mod skorrett fuq policies li mhux suppost japplikaw. Fid-dawl ta' dan, Chantar jistaqsi jekk l-awtorità tal-ippjanar li tagħha Borġ huwa politikament responsabbli hix se tipproteġi lill-istess Ministru jew inkella hix se tirrevoka l-permess. Jiddikjara li Borġ messu jara li l-awtorità li huwa responsabbli minnha timxi mal-liġi u l-policies fit-twettiq tax-xogħol tagħha mingħajr biża' u favuri. Chantar jinnota li suppost il-Ministru responsabbli mill-ippjanar jagħti eżempju u allura jekk l-awtorità ma rrevokatx il-permess minn jedda għandu jagħmel dan huwa stess. Fid-dawl ta' dan Noel Chantar qed jirriserva drittijiet legali għal azzjoni ulterjuri kemm il-darba l-Ministru Borġ jinsisti li jmur kontra d-deċiżjoni tal-qorti. Dan biex jara li din id-deċiżjoni tkun rispettata.